Għet nibbat messaġġ l-ewwel nett għax jiena dejjem kont lejali. 10 tim ilu il-kunsillier fiż-Żejtun Raymond Caruana irreżenja mill-Partit Nazzjonalista. Sallum ħadd mit-tmexxija jew l-amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista ma kellmu. Meta jiena ġejt u tfajt ir-reżenja tiegħi mill-reżenja tiegħi law, ġifieri, l-ebda konferma li tajlek isma' jiena rċevejt l-ittra tiegħek għajli x'ġarra. F'intervista esklusiva mal-Gazzetta Kulħadd, Ray Caruana spjega kif mar bl-ittra personalment biex ikun ċert li waslet. Jiena fl-aħħar elezzjoni li kienet fil-2013, f'Marzu tal-2013, u tlajt elett mill-ewwel b'957 vot. Kien riżultat ferm pożittiv għalija l-ewwel darba. Iżda għall-partit li għamel 15-il sena jimmieli ta' fih donnu ma jfisser xejn. Mal-kulħadd tkellem kif donnu hemm min jirrenja fil-Partit Nazzjonalista u oħrajn mhuma meqjusa xejn. L-involut iktar minn 15-il sena. Però il-Partit Nazzjonalista kien ifisser għalija il-partit li jiena stajt nikkontesta elezzjoni miegħu. Però llum il-ġurnata qed nara li kif għaddejja s-sitwazzjoni u fis-sitwazzjoni tiegħi li ma nistax naħdem komdu kif nixtieq jiena. Iżda f'mument fejn il-partit jinsab mifni bl-inkwiet, jidher li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista ma sabitx ħin għal wieħed minn tagħha. Mill-amministrattiv ma kellimni ħadd, laqas mill-eżekuttiv. Ġifieri jiena kelli nippretendi li mis-segretarju Clyde Pooley ikun l-ewwel persuna li jgħid jisma' x'ġara. Jiena minn dakinhar li jiena batti r-reżenja tiegħi. Issa ilu għal dawn l-aħħar ġimagħtejn, prattikament. Però għadni ma rċevejt l-ebda risposta min-naħa tal-amministrazzjoni. Caruana tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista. Qatt ma stajt nimmaġina. Le, u ħanajlek għalfejn. Għax partit glorjus bħal dan ta' żmien Etifen Kadami qatt ma kellu jiġi f'din is-sitwazzjoni. Lanqas jistħoqlu illi jiġi f'dik is-sitwazzjoni li ma jkunx oppożizzjoni serja kif jixtieq il-pajjiż. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-pajjiż jitmexxa minn gvern u oppożizzjoni. U l-oppożizzjoni għandha tkun serja biżżejjed. Fuq kollox jgħid Caruana jidher li ma tantx hemm min jinteressah. Meta inti tgħaddi minn esperjenzi li tipprova iġġib il-qudiem ċerti affarijiet u tara dan it-tfixkil kollu, ifisser li m'hemmx ħeġġa biex il-partit iġibu l-qudiem. Finalment, Raymond Caruana temm jgħid li lan tiegħu issa jibqa' dak li jaħdem fil-Komunità Żejtunija fejn fil-Kunsill b'maġġoranza tal-Partit Laburista hemm teamwork mill-aqwa, tim li jħossu komdu ħafna jaħdem miegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.